Is-Segretarju Parlamentari għall-Bidja, Sajt u Drittijiet tal-Annimali, Rodrik Galdes, ħasem fil-Kunsill tal-Ministri tal-Agrikoltura tal-Unjoni Ewropea fejn innegozja b'suċċess pakkett ta' għajnuna finanzjarja bħala parti mir-riforma politika agrikola komuni mis-sena d-dieħla sal-2020. Rodrik Galdes assigura li l-Gvern ikun jista' jagħti l-għajnuna finanzjarja neċessarja lis-setturi sensittivi agrikoli u l-produtturi tat-tadam. Galdes qal li din l-għajnuna lill-bdiewa se tassigura dħul ġust marbut tal-produzzjoni fil-qasam agrikolu. Tul in-negozjati, Galdes irnexxielu wkoll jikkonvinċi lill-Kunsill tal-Ministri tal-Agrikoltura biex l-istatus ta' pajjiżna li huwa territorju meqjus bħala żvantaġġjat jiġi aċċettat biex jagħmel parti mit-tekst legali fir-regolament ġdid dwar l-iżvilupp rurali. Sa dan it-tant il-ħamis filgħodu s-Segretarju Parlamentari għall-Bidja, Sajt u Drittijiet tal-Annimali, Rodrik Galdes, żar iċ-Ċentru għall-Agrikoltura u r-Riċerka tal-Ammiri u tkellem mal-ħaddiema u ra x-xogħol siewi li jwettqu f'dan iċ-ċentru.